count tal-5 ħanatu ċabċipa kbira li Sidna Ġesu Kristu nilqgħu l-udjenza tal-YouTube u Facebook. Il-laħwa mifruċa madwar Malta u Għawdex, ġew madwar l-Asja. Bħalma għal-ġarbu. All right, ready? 5, 4, 3, 2. Halleluja! Gloria lilek mulej! Halleluja, halleluja, halleluja! Nilqawkom iż-żaħwa Maltin u Għawċin għal serata oħra minn ġewwa River of Love għal messaġġ ieħor mill-kelma tal-mulej u dan huwa messaġġ li ħajjin bosta minnkom, speċjalment lilkom insara intom Kristjani li tixtiequ tirċievu dak li għandha il-mulej għalik. Amen. Halleluja. Għalhekk għajn tolbu flimkien u tolbu ħalli l-Ispiritu Santu jilluminakom. Alleluja. Misi Qaddis, grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Spiritu Santu, awtur tal-kelma u tal-revelazzjoni. Invidli qalbi bil-kelma qaddisa tiegħek. Iftaħ li moħħi, għajnejja, għatini għarfin u għallimni l-lejla. Ħanirċivi dak kollu li inti għandek għalija fil-waqt li jiena nippożizzjona li l-nifsi l-arfin tiegħi u qalbi biex dak li inti għandek għalija jien nkun nista' nirċevih f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fl-ewwel Ġwanni kapitlu 5 malajr. Ħanuża ċertu prinċipi li daw tista' tużawhom għal ħafna affarijiet daw il-prinċipi biex tirċivi l-fejqan, biex tirċivi l-barkiet, biex tirċivi il-finanzi, biex tirċievi xi weda li int għandek bżonn jew xi miraklu f'ħajtek mhux bil-fors finanzi jew fiżiku, jista' jkun emozjonali. Sewwa, dawn huma prinċipji li jaħdmu dejjem f'kull sitwazzjoni u tista' titwettaqhom u tapplikhom għal kull sitwazzjoni f'ħajtek. Għal xi wħud minnkom daw il-prinċipji forsi ġieli smajtuhom. Imma xi wħud minnkom ma qatt ma smajtuhom għax għadkom ġodda fil-mulej. U anka jekk aħna smajnihom, ħafna drabi għandna bżonn nerġgħu nisimgħuhom biex nerġgħu niftakru u nġeddu bħalma tgħid l-Iskrittura għandna bżonn l-istess nerġgħu nfakru lil nfusna x'tgħid il-kelma fuq ċertu affarijiet. Number 1, l-ewwel Ġwanni kapitlu 5 minn vers 14. Araw x'tgħid l-Iskrittura. Mela araw li din hija weda li ġejja minn il-mulej. Vers 14 l-Ispiritu Santu jitkellem u qed jgħidilna dan il-kliem. Din hija l-fiduċja jew nkella l-konfidenza sħiħa li għandna fih. Konfidenza, fiduċja. Dik il-kelma fiduċja di il-kelma fidi. Konfidenza tfisser bil-fidi. Kon fede, konfidenza. Li jekk nitolbu xi ħaġa skont ir-rida tiegħu, kulħadd jgħid skont ir-rida tiegħu. Mela mhux kwalinkwa ħaġa, imma jekk nitolbu xi ħaġa skont ir-rida tiegħu. U jismana. Vers 15. La darba nafu li hu jismana f'dak li nitolbu skont ir-rida tiegħu, mela nafu wkoll li kull ma tlabnieh skont ir-rida tiegħu jinsab diġà għandna mhux ħajkun diġà huwa tiegħek. Mhux ħajkun xi darba tiegħek, mhux ħadd tipprova takkwistah, mhux ħadd tipprova tiġġieled għalih, jekk inti taf li din hija rrieda talla għalik tiġewwa tiegħek. Issa, naf li ċertu affarijiet, dawn l-affarijiet xogħol minna ġej smajnihom. Imma ħanfakkarha l-għandna nfusna ħanfakkarna u t-tieni nerġa' ngħid il dawk kollha li qatt ma semgħu. Number 1, ħafna Kristjani, jew nkella ħanidu b'mod ġenerali ħafna nsara ta' kull denominazzjoni u anke ħafna nies li jaħsbu li huma reliġjużi imma li Kristu għadhom qatt ma ntaqgħu miegħu, jitolbu bl-amment jagħmlu machine gun tal-machine gun jew nkella tal-pappagall. Sewwa, number 1, meta jiena u inti nitolbu din suppost mhux qed ngħidha lill-Kristjani, imma naf li għandna ġodda fostna u jkun hawn ġodda li tisimgħu fuq it-televiżjoni, u jkun hawn ġodda li tisimgħu fuq il-Facebook u l-YouTube. Number 1, eżis insara Maltin u Għawċin, l-unika talba li tassal quddiem Alla fil-Bibja, l-unika waħda. Hija biss dak kollu li titlob il-Missier
Fisem Ġesu biss. Full stop. Only. No more. U dak mhux il-Pastor Gordon qed jgħidha, dak qed jgħidha l-Pastor Jesus. Ir-Re tar-Rejiet l-Iljun ta' tribu ta' Ġuda, dak li nitolbu f'ismu biss Alla jisma'. Morru studjaw, ara jekk inti ma tistudjax, m'intix ħassir ta' fil-verità. U jekk inti ma tfittix, int m'intix denju tal-verità. Qed tifhmu? Inti titfittex. Ħadd ma jsib id-deb fil-bankina. Titmur tħaffer għad-deb, titmur tħaffer fil-minjeri, titmur fejn mix-xmara toqgħod tarbel biex itsib biċċa tikka żgħira deb ta'. Sewwa, mela jekk inti tisseb il-verità, inti titfittex il-verità, Ġesu x'qalilna fittex u sib. Mela jekk ma tfittix, inti x'asib? Jiena ta' 23 sena, sa 23 sena kont minna li qed fis-sewwa. Għax kont trabbejt Malta u kont trabbejt reliġjuż. Meta jiena bdejt naqra l-Bibja, għajnejja nfetħu beraħ bħal ta' Tom and Jerry. Sewwa? U bdejt nara affarijiet li qatt ma ħlomt li kont se narahom, imma mnalla rajthom. U kienu ċari jiswed fuq l-abjad. Amen. U l-Iskrittura ċarissima. Ara, ħana milkom ċara pers li għaw kattolċi ħajsimawni u koll, waqt li Alla jħobkom imma semaw, issek intom tħobbu l-verita, intom denni tal-verita. Ek ma tħobbux tal-verita il-buċċanin. Fusto. As simple as that. Ismawni, Ġesu dejjem għalinna itolbu l-Missir, dejjem. Fismi, Ġwanni kapitlu 14, 15, 16. Anzi, kapitlu 16, vers 23, jgħidilkom, sissa qatt ma tlabtu xejn fismi. Itolbuni fismi, ħalli ta' ilaw. Mela, as simple as that. Il-vini mandux ikun zaħxek komplikat. Ja ħasra, mandekx għalfej tmur tuqgħod tant il-kanvas għant il-segretarju. Mur diretta għandu. Qed tifhmu aħna. Mela. Mela that's supposed to be basic. Għalina Kristjani suppost din inna biżnija dil-ħer u biżnija sewwa. Imma peress għal darboħra jkun hawn ġodda li qatt ma semgħu għad ngħidilkom. Ara tarax il-xi apostlu jew xi disċiplu jitlob lil xi ħadd ieħor. Il-xi patrun, jew xi qaddejs, jew xi Madonna ta' kull tipi u ta' kull kulur, sewwa, jew xi papa mejjet, jew xi tanti padri, isimgħu nin nistalla kollha huma minnu talla jaqbel lilu sewwa. Mela min għada lill-Alla jekk hux papa, of apostlu, profeta, jekk daw l-Alla mhux huma ħajgawdu mhux int. Isimgħu naħa ngħidilkom ara, jiena waħda mill-affarijiet li ħelsitni li apparti li l-Bibja żgur ċarissima fuq di u li m'għandix għalfejn nitlob iktar il-ħadd. Isimgħuni ma huwa sewwa għażiż aħwa Maltin għawċin, għax jiena mhux nitkellem bismakom, nitkellem fuq dak ta' barra wkoll. Marija nħobba. Il-qaddisin li jgħixu għal-Kristu nħobbhom, ovvjament, m'għandi xejn kontra tagħhom, ovvja. Sewwa, però ngħidilkom il-verità, bil-papid, fijiet, bl-apostli, bil-profeti kollha, kieku bitu kollha lija, laqqas bnub wieħed ma kien jħafilli. Kieku xerdu demmhom kollha lija biss, laqqas bnub wieħed minn ħajti ma kien jħafilli. U biss mit għalik! X'inti tagħmel titlob il-patrun u l-qaddisa u l-Madonna u l-Madonna tal-ġebla, Madonna tal-oqda u l-Madonna tal-ħġieġa u l-Madonna tal-art u l-Madonna tal-baħar. Ħanejdlek għam glad li qed titħaq. Issa dijak jogħġbok b'kull rispett aħna minna sensiela fuq il-Kattoliċiżmu u l-Kristjaneżmu mmorru warah. Sewwa, imma di apparti biex jekk biex taxxaqa, meta anke fi Ġwanni kapitlu 2. Għandek Luqa kapitlu 1, fejn ukoll għandek Luqa kapitlu 11 vers 27 u 28, Marija stess tgħid fil-Bibja itolbu lilu. U meta kien hemm xi ħadd li beda jgħid lil Marija, Ġesu qallhom all right, aħna nemlu la Marija mbirku, oh God bless, thank God for Mary, hallelujah, I love Mary, when I go to heaven I want to meet Mary, hallelujah. Thank you Jesus. God bless Mary. But Mary did not save me. Mary did not shed one drop of blood for me and not for none of you. Mary can't save you. That's right. Kieku Mary tista' salvak, kieku Ġesu kieku Alla kien isallab lilha mhux il-libnu. Kienet tmut għalina mhux imut għalina ibnu.
Mela, nħobbu l-Marija, nonaraw il-Marija, nħarsu lejja bħala il-xempju tal-fidi tagħna, God bless you, that's it. Dan. Għamlet xogħla, edha fil-glorja, issa tagħmel xogħlu. Mela, issa. Once li nibdo naqbżu l-ewwel herdle tal-basic, din hija basics tal-basic, dil qaswa kindergarten, di pre-kindergarten stage point 3, all right? Ma insomma. Hallelujah. Child care ta' pre-child care ta' child care di. So hallelujah. Ma believe it or not, ħafna, inkluż fuq pulp tilaqas fuq il-pre-child care ta' child care, believe it or not. So hallelujah, ma importax. Il-mulej ħenna li bħalma ħenna lina. So mela, issa nibdew nitolbu. Nafu li l-mulej dejjem jgħidilna titolbu lill-missier. Talba tal-missierna, kulħadd jabba papagal. Tolbu lill-missier, tolbu lill-missier. Sewa tolbu lill-missier. U titolbu fismi. U raġuni li nitolbu l-isem ta' Ġesu, raġuni hija, ġifieri dak ngħidulkom biex intom tippreparaw ruħkom biex meta titolbu tirċievu, mhux papagallizmu. Inti ma titlobx biex titlob, inti titlob biex tirċievi. Issa hemm ta' ħafna tipi ta' talb, hemm talb ta' tifħir, hemm talb ta' konsagrazzjoni, hemm talb ta' dedikazzjoni. Imma ħafna mit-talb huwa biex nirċievu xi ħaġa. Anke huwa talb tal-fidi, talb ta' interċessjoni, talb ta' suppliki, talb ta' qbil. Ħafna bidrevi huma talb biex naqgħu xi ħaġa, biex għandna bżonn xi ħaġa aħna personali, jew il-familja tagħna, jew in-nazzjon tagħna, jew il-knisja tagħna biex naqgħu xi ħaġa. Mela, fejn jidħol it-talb dejjem mill-Alla Missier. U r-raġuni li huwa Ġesu biss, ir-raġuni li Ġesu biss, għaliex Ġesu biss huwa 100% Alla u 100% bniedem. Allura għalhekk jissejjaħ bin Alla u bin il-bniedem għaliex u jidentifika ma' l-bniedem u hu stess jidentifika ma' Alla huwa l-bridge bejn Alla u l-bniedem u m'hemm l-ebda medjatur ieħor ħlief Ġesu Kristu ta' Nażaret. Amen. U jekk ħattalik, good, congratulations. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jiena minix il-politikant li votajt li, jiena il-ministru talla li appuntani. Amen. Thank you, Lord. U believe it or not, jien bħal kull wieħed minnkom ta' irridu nagħtu rendu kont. Anka inti li ġejt l-ewwel darba l-fellowship u qed tisma' b'Kristu l-ewwel darba f'ħajtek, tittat rendu kont ukoll. Amen. Mela prepara ruħek, timxiex fil-biża, għax aħna imma tkun ippreparat biex inti tkun taf u jekk ma jkollokx il-Kristu, il-futur tiegħek huwa ta' twerwir. Simpli żej, jekk m'għandekx il-Ġesu Kristu mhux reliġjon għedlek. Il-Ġesu Kristu. Il-futur tiegħek huwa ta' twerwir. Għalhekk Ġesu jgħidlek qal ikun aħjar għalik li qatt ma tulid. Is-salina li aħna ngħidu aħna ta' Ġesu Kristu, nirringrazzjaw il-Alla bla waqfin eżasawa. Irringrazzaw l-Alla bla waqfin li se Ġesu salva lek ruħek. Ħadd ma metalik, eżis Musulmani, aħwa inħobbukom u Alla jħobbok. Imma Muhammad ma mitx għalik lanqas. Infatti l-qas bisa ta' jmut għalik innifsu. Għax kellu bżonn salvatur ukoll. Ġesu biss l-unika bniedem mingħajr dnub, twilet mingħajr dnub, għex mingħajr dnub, miet mingħajr dnub, u rxoxta mingħajr dnub. U reġa' ġej fis-smawiet. Halleluja! Amen! Amen! U ħadd ma jitlaq hekk jogħġbok. Amen! Isma' warbel. Isma' warbel. Il-kelma tal-mulej. Amen? Thank you, Jesus. Mela, u la darba nafu li aħna jismana f'dak li nitolbu, mela nafu koll li kull ma tlabniħ jinsab tiġa għanna. Amen. Thank you, Jesus. Gloria li lek mulej. Mela jina u inti, xin irrida talla? Irrida talla kulħat jgħidu warajja. Irrida talla hija l-kelma talla. Pratikament huwa xiri talla. Meta ngħidu irrida talla ġifi xiri talla. Xiri talla, il-kelma talla. Kelma talla hija xiri talla. Xiri talla minn għandek. Amen? Alleluja. Mela jekk jien irid nkun naf xiri talla, irid nkun naf x'inhi irrida talla, irid nkun naf x'inhi l-kelma talla. Issa, morru fit-tieni Ġwanni. Anzi, skużani, t-tiela Ġwanni. Affarijiet basics. Da biex jindaw inti
Meta niġu biex nirċivu l-miraklu tagħna, l-fejqan tagħna, l-barka tagħna, il-ħelsin tagħna, whatever, inti tkun taf kif tapproċċa lil Alla. Alla ma jismax lil kulħadd. Issa tgħid li ma latrux. Le, jisma' sound imma mhux obbligat li jaqla il-grazzja li tlabtu. Smajt ninsew, mhux obbligat. Mhux obbligat, dik hija l-kelma tal-Alla. Infatti l-iskrittura tgħidlek Alla ma jismax it-talb tal-midinbin, kontu tafu di? Kif inhi di? Mela, Alla ma jismax it-talb tal-midinbin. L-iskrittura tgħidlek Alla jisma' t-talb ta' dawk li jiġu għandu permezz tad-dem Ġesu Kristu li ma jibqax jisejħilhom di midinbin, jisejħilhom għad-diżejn. Issa, għaw midinbin, ħalli nkun daqsxejn iktar grazzjuż. Għaw midinbin li ċertu affarijiet għadhom ma jafuhomx. Sewwa, allura għandhom ħafna nuqqas tarfin, imma ftakar xejn il-mulej minħabba nuqqas tarfin il-poplu tiegħi jiġġarraf. Sewwa li jiena u inti, ara li jiena u inti nitwildu ignoranti ma nistgħu nagħmlu xejn fiha. Li jiena u inti nibqgħu ignoranti tista' tagħmel kollox fiha. Meta ngħid ignoranti ġifi mhux ignorant, ignorant għax inti m'għandekx għarfien. Mela fejn m'għandekx għarfien, tgħallem bħal kulħadd tgħallem. Amen. Tgħallem. Grazzi Ġesu. Mela l-ewwel Ġwanni, it-tielet Ġwanni kapitlu 1, vers li ta' tgħidek isma' vers 2. Aziz, nitlob lil Alla li kollox imurlek tajjeb u li tkun f'saħħtek. L-istess bħalma insejjer tajjeb f'ruħek. Ġwanni dan kien jgħix ma' Kristu. Bosta teologi jemnu li dan kien it-tieni iħħaf brother ta' Ġesu. Tgħidli mela Ġesu kellu ħutu. Mura għara skrittura, għandek turrun skrittura fejdu l-ek Ġesu Kristu għal-ħutu. Ma titfixkilnix, għax seta kellu tużana, għaxin xortu wara Ġesu għed nimxi. Ma tammilix differenza. Kellu ħutu bis minn naħa ta' Giuseppi, għax Ġesu Kristu sidna, missiru ma kienx Giuseppi, missiru kien missier ta' sema. Amen, kien mwilet mizzerija talla. Alleluja, ġifiri. Imma dan Ġwanni kien ħu Ġesu, ġifiri ħaf brother, ġifiri minn ommu bis. Fil-ġisem, bis, għax ovvjament Ġesu għalla fil-spirtu. Sewa. Aziz, nitlob lil Alla li kollox imurlek tajjeb. Alla jixtieq li kollox imurlek tajjeb? Alla jixtieq li kollox imurlek tajjeb. U li tkun b'saħħtek? X'ixtieq Alla? Mela hija rreda Alla li kollox imurlek tajjeb. Hija rreda Alla li inti tkun b'saħħtek. Amen! Halleluja! Thank God! U l-istess bħalma insejjer tajjeb f'ruħek. Amen, mela Alla jridek tajjeb f'tlet areas. Fil-ruħ, fil-ġisem u f'kollox. F'kollox. Hija rrieda Alla li inti tkun tajjeb f'kollox. Morru fil-ktib ta' Mark, kapitlu 2. Qed tieħdu pjaċir lejla? Grazzi Ġesu. Mark 2. Araw x'jgħid l-Iskrittura. Vers 40. Meta jiena sirt Kristjan u ma kontx naf ċertu affarijiet ovvjament, mux għednejlek li naf kollox illum, imma tal-lim ċaħġa l-ewwel. Sewa. Mark, kapitlu, skużawni, kapitlu 1 vers 40. Fuq wieħed l-Ebrus. Ħafna mid-drabi, ismawni aħwa, x'joqtol it-talba tiegħek hija id-dubju. Aħwa, jekk inti titlob bid-dubju, ifisser li inti m'għandekx fidi. Issa, mhijiex se komplikata. Biex inti tissaħħaħ fil-fidi, trid tissaħħaħ fil-arfin tar-rida jew xiri Alla għalik. Sewwa fil-simple Z, mhijiex se komplikata, m'hemm bżonn tagħmel xi sentej seminarju jew Bible College. Ġast sempliċi tissaħħaħ fl-arfin ta' Alla, xiri Alla minni. U għalhekk kien hawn inti ma nistgħux ngħixu ħajja ta' suċċess Kristjan jekk ma naqrax u nikolx breakfast, lunch and dinner with snacks in between the Bible. Jiena l-Bibja kon nikolla. Kull jum naqra l-Bibja, min jaf kemm il-mid-darba qrajt l-istess passaġġi.
تفهموا؟ على كم شورت ريد نقرا البيبليا عليا مش بس باش نبريتكا، ريد نقرا البيبليا عليا باش كل يوم هي الكلمه فريسكا وحيه. اما ينا نطلع هناك كل يوم ونبريتكا لكم مساج من ما نكون فتحت البيبليا. عش متلاقيت بالكلمه، تلاقيت بالكلمه. تفهموا متى انت تعدي من سيتواسيوني او تفتكر شي حاجه، الاسبرتو تلا يتلا لك داك اللي انت ستوريا يجا فيك. ċertu kristjani m'għandu xejn jitellalu. Għax ma storjaw xejn ġo fiju. Inti fhem Ġesu x'qal, meta l-Ispirtu Santu jiġi jfakkarkom dak kollu li jiena għallimtkom. Inti fhem mela inti titgħallem ħalli meta tiġi bżonn xi ħaġa, l-Ispirtu Santu bum! Idellaħħilek hu hekk xejn il-kelma. Inti fhem? Alleluja. Vers 40, kapitlu 1 ta' Mark. Resqu fuq wieħed Lebruż jitolbu biex bil-ħerqa. Inxteħat arkub teħ quddiemu u qallu jekk trid tista' tfejjaqni. Da kellu l-lebra, il-ġdim. U għal Ġesu qallu jekk trid kemm hawn minnkom anke hawn, kemm hawn minn dawk li qed jaraw dal-programm u dal-messaġġ bħalissa u ma jafux mhumiex żguri jekk Alla jrid ifejjaqhom. Ħafna laqas jafu jekk Alla jrid isalvahom. Tal-biża' għanejlek. Ma jafux jekk Alla jrid il-ġid għalihom. Għaliex taħsbeb li hawn Malta għalkemm inbidlet xi daqsxejn it-ton imma bosta jaħsbu għax Alla bat li saħta. Għaliex ħafna jitkellmu hekk? Alla taf kemm jgħidu għadi f'Malta Alla bat li saħta? Number one, jekk int Kristjan, li kieku Alla ribati badlek saħta, mhux ħajbatek li Kristjan, mhux batilek qabel, mela sa. Sewa, jiġifieri li Kristjani żgur ma jbatilhom x'ebda saħtijiet. Isimgħu meta taqraw il-Bibja diġi Ġiljet ta' nħobba ngħidha, ftakru li hemm glet gruppi ta' nies li Alla tiddirizza. Il-Lut, id-dinja u l-Kristjani. Mhux kull ma hemm fil-Bibja huwa għalik. Kull ma hemm fil-Bibja tista' titgħallem minnu. Ma mhux kull ma hemm fil-Bibja u indirizzat lilek bħala iben Alla fi Kristu. Allura meta aħna nisimgħu fuq it-twerwi li ġej fuq id-dinja, dak mhux għalija, dak għad-dinja. Jiena fis-saltna, jien mhux tad-dinja. Inta saltna. Amen. Meta Alla jitkellem fuq il-ġudizzju li ġej fuq id-dinja, ftakru, jien mhix dinja. Intom mhix dinja, aħna ngħixu fid-dinja ma aħna m'aħniex dinja. Aħna saltna, aħna l-poplu talla. Issa jekk inti Kristjan fals, ħataq l-axħa minn żewġ naħar. You're gonna get a double portion. Imma jekk inti tħobb il-mulej u tixtieq timxi mal-mulej, sewwa dak li hemm ippreparat u ġej fuq id-dinja mhux ġej fuq hekk. Int dak kollu ħad ħarbu grazzi Ġesu. Issa ma jfissirx li ma tgħaddix minn challenges f'din il-ħajja, u żgur li tgħaddi minn challenges. U b'ħafna drabi f'dawk il-challenges ħad ikber u ħad irfina l-fidi tiegħek. Imma il-korla talla mhix għalik, il-kolla talla tiġa ħada għalik Ġesu Kristu fuq is-salib. Amen. Ġesu, il-Bibja tgħidlek mhux tal-li biss ħadnub, tal-li sar nub u l-Iskrittura tgħidlek Galatin 3 tgħidlek sar saħta. Jiġifieri jekk Alla kellu jibgħat saħta, bata u lesta diġà. Jisimha Ġesu Kristu. Mela Alla ma jibgħatx saħti, teżi saħwa. Però meta hemm saħta bħal ma tgħid fil-ktieb tal-Proverbi jekk minn ser żball 23, imma x'imkien fil-Proverbi fejn tgħid l-ebda saħta ma sseħħ mingħajr kawża. Jiġifieri fejn tara x'imkien hemm saħta, sewwa bħalissa tmexxija ta' pajjiżna qed jitkellmu fuq l-abbord u qed jitkellmu fuq l-eutanasja. Taf x'ħajamlu dawk ħajiftħu valanga ta' saħtit ta' mewt fuq pajjiżna. Mbagħad nibdew nisimgħu mid-dak, sewwa ta' għaliex għax ikun ġabu spiritu u saħta fuq pajjiżna. Issa inti kont ta' Kristu għax inti ma tgħix f'Malta, inti tgħix fi Kristu. Amen. U tkellmu. Mela, da għal Ġesu, għallu Ġesu jekk hija rrida tiegħek, jiġi bħal speċi, isma' jiena nemmen li inti kapaċi tfejjaq, imma ma nafx jekk inti tixtieq li tfejjaqni. U ħafna Kristjani u ħafna minn dinja, Maltin jekk jaħsbu, nemmen li Alla jista' kollox. Imma temmen Alla jrid ifejjaq, temmen li Alla jrid isalvak,
temmen li Alla jrid jaħfillek nubitek, temmen li Alla jrid ibirkek. Isma' jiena ma nqumx full għodu kmieni inwerwer minn Alla. Issa ngħix bil-biża' tal-Alla ġifieri nżomm l-Alla f'istima għolja. U f'moħħi kollu, kontinwament Alla kollu f'moħħi. M'hemm xejn Alla l-astra llum insejtu l-Alla. Mulej, skużani ta' nsejtek llum. Ma teżistix, fim? Għax I'm possessed. Tifhem? Tifhem? Issa, hemm l-ispirtu li huwa kontinu fija u hemm il-moħħ li kontinwament ifakkarni li jiena Gordon John Mangier, jiġu ġisem. Sewwa, imma mill-lat spiritwali m'hemmx moment li ma naħsibx fuq il-mulej, jew skrittura, jew nitlob fl-ispirtu, jew nisma' l-praise and worship, jew nisma' preach. Listen, jekk inti ma tħobbx il-mulej jiena boring għalik. Amen? Issa, hemm affarijiet li nħobbhom sewwa, nħobb noqgħod nilgħab bit-toys, Playmobil. Imma anke meta mmur bit-toys, xorta nirringrazzja lil Alla. Hallelujah, praise Jesus. Hallelujah, jump. Bless him now, bless him, bless him. I make everything Christian. Mux vera, ta' ma namux namelek. Liktar li namel nar maħħom farfarru ma naġan podġu postu. Imma mżomma, anyway. Imma nu piexin għalmu. Anyway. Għamdani. Grazie Ġesu. Dal-waqt nabda nitlobu mid-deċ mal talb li mobil. Għana jilek. Għaxed namillom ħafna reklami. Anyway. La, ma fajt li nħob nara film. Sawa, anka, nħob noħroċ, nħob pjuċir nikol, men nħob pjuċir nikol. Man, I thank God for food. Tajt li ma jidirx fik, praise the Lord, hallelujah, xina paddej, in Jesus. Kollo xib paddej, thank you Lord. Hallelujah. Thank you Lord. Imma nħob pjuċir imur nikol. Il-biraħ, per esempio, zewċ aħwa ħaduni nikol, oh, praise the Lord, hallelujah, thank you Lord that you're speaking to your people. Hallelujah, thank you. Nħob pjuċir nikol, man. U ningrazzja l-Alla ma' kull gidba. Kemeta. Grazzi Ġesu. Imma vera, f'kollox jidħol Ġesu. F'kollox jidħol Ġesu. Jien ma nagħmel xejn apparti minn Ġesu. Anke jekk nagħmel xi froġa f'Ġesu nagħmelha wkoll. Alleluja. Amen, għax ħaġa waħda, jiena u inti ħaġa waħda mal-mulej, amen. Thank you Lord. Thank you Lord. Mela. U Ġesu għallu, imqan għal mill-ħnina, mill-kompassjoni, Ġesu mit-idu messu għallu. Isimaw għadi, ħan irfesna akkallijiet religjużi evangeliċi jissa. Għaddu mux il-timing. Aħwa, meta jiġi għat-timing tal-mulej, hemm il-timing tal-mulej job, meta job, xi kollok job, meta ħajkun job, jew meta tuħu l-promotion. Hemm it-timing tal-mulej meta s-sifer u fej s-sifer. Hemm it-timing tal-mulej fuq relazzjonijiet, hemm it-timing tal-mulej fuq meta tixtri karozza, jew tbieħ karozza, jew tixtri dar. Hemm dak it-timing tal-mulej. Meta hemm ir-rigward f'maħfra tan-nubit, salvazzjoni u fejqan, m'hemmx timing tal-mulej, it's already done. Jiġifieri it-timing tal-mulej mhux in the future, it's already in the past. Jiġifieri fejn ir-rida tal-Alla, fejn Alla tiġà ir-rida tiegħu, inti ma tmux tgħid illa salvani u jgħidlek m'għadu mhux iż-żmien. Naħseb you are talking to the wrong God. Ma tmux quddiem Alla u jgħidlu mulej aħfel li jgħidlek mhux it's not the right timing. Issa ħafna Kristjani jafu li diet ngħid ħmerija, ma meta jiġi għal fejqan jew għal xi barka, maybe it's not the right timing, Pastor. Listen, ma jfissirx li għax inti ma rajtix, it's not the timing. Min punto di vista tal-Alla, tiġa saħħet, tiġa saret. U inti tittara li tiġa saħħet. Għaxina u inti li demnu li dak li aħna tlabna skont il-reda tiegħu, tiġa qiegħed għandna. Mela tiġa qiegħed għandi, kif qiegħed għandi u għattifmu għahwa? Mela fej jidħol salvazzjoni, the timing is now. Actually, it's done already past. Meta jiġi maħfra da d-nubit. Imma l-għadu maħfillix, ma nafx meta jħfilli.
لا qalbi ilu li ħafillek 2000 sena ilu. Inti issa tittirċievi l-maħfra full stop. Tittemmen u tirċievi. L-istess għal-fejqan. L-istess għal-ħelsin. Ġili smajt ereżijiet ta' tħaxwix, tal-waħx. Meta jkun hemm xi waħda tinħeles, għax għadha mhix it-timing tagħha li tinħelesi. Ġili smajthom f'ċiriki. Mhux daw iċ-ċiriki, ċiriki oħra. Le, jon kella, Alla ma juħux pjaċir jara lil bintu lil ibnu jiġu torturati bid-demonji ta'. L-unika darba li demonju ma ħraġ minn ċerħat, Ġesu ma għallomx għax it's not the timing, għallom għax intom nuqqas ta' vedi. Nuqqas ta' vedi dakum. Għanajlek, poġġina għapreċer fuq għax jina u inti suppost, aħna, we are the manifestation of the result of the kingdom. Aħna nimmanifestaw suppost s-saltna talla. Issa nemmen li jem livelli ta' anointings, nemmen li jem livelli ta' dilkiet u sejħiet, imma as far as minn punto di vista ta' xiri talla, Alla diġa jridek meħluza, 100%. Mux ħaduq titlob Alla ma ta' l-isni, u xaħat iġi l-ek għara l-mulej, għallek. Issa diħla ħajħelġa. Għaw xi mulej uħor ma joġobniex dik. Intorrajt jew. Mela, ftakar l-iskrittura tgħidlek pereżempju il-ħelsin minn xjaten huwa l-ħobs il-bread crumbs tal-uliet, mhux il-laħam ta' il-frak tal-ħobs huwa tal-uliet. Sewa? Il-fejqan huwa l-ħobs tal-uliet. Il-maħfra huwa dak li diġà mwijat lili u lilek fi Kristu Ġesu. Mela inti taf li diġà huwa preparat kull ma nik tagħmel huwa tirċivih bil-fidi. U jekk isimgħuni intom aħwa well-meaning Kristjani sew familja River of Love u evangeliċi oħrajn. Intom li xi kultant toqgħodu tgħidu għax il-pastor għad baqali u għandek id-demonju jfisfislek jgħidlek għad baqalek, għad m'intix ħieles. Għaliex ma tiddikjarax u tibda temmen li Ġesu ħelesni mela jiena ħieles verament. Fisem mela toqgħod tentertejnja lid-demonju jien naħseb vera ta' naħseb għandi xahar ieħor għaddejjak, intom rajt jew. Laqas li kieku vera baqalek xahar ieħor ma ngħidix għax kieku x-xitan ħajakkomodak. Ħajdik minn xahar ieħor ta' terturi. Illum smajt storja, storja vera, fej xi ħadd kera dar lil-sit u da s-sit ilu ma jħallas il-sit. U lil min krelu dar ilu ma jħallsu tal-kera 6 xhur u ġablu li d-dar maqjel. Ħmieċ! Għallu issa sa' Ġunju inħalsek. Għallu sa' Ġunju ħalsek. Għatlu li ku kont jien, għatlu issa determina li kollu xaqbiz del-barra. Għatlu kam inti balalu. Kam għaw minu balalu fid-dinja. Kam għaw minu il-mulejt jikom il-kull għet minnkom spina dorsali. Tal-vibranium. Isimawni, aħwa, tħaltux id-differenza bej tkun għaddej u tkun tapit. Għaddej fi Kristu naqdi kunejnek, imma tipprovax titla fuq rasi. No way. Amen? Amen? Għax fil-ħajja s-sib min għax jgħidilhom inti Kristjan jipprovaw jabbużaw bik. Inti Kristjani, di l-imħabba. L-imħabba għax ħallejtek sissa, dik għad imħabba. Imma għafissa, għax issa parti li nħobb li l-ek, nħobb li l-ukol. U għem mulidi li nħobb iktar minnek. U għem id-dajja fil nħobb iktar minnek. Għalix, għax jek inti, ħanidukom aħwa, għawnek kina nifem il-ġustizja talla. Med Alla vera jħobb il-kulħat. Imma jkollu jġudika li xuhud fid-dinja minħabba li jħobb id-dajja fiktar. Għax li kiku ma jġudikax, kiku jispiċalla kompliċi mal-minu korrat. U ma jibqax ġust jiġi korrot u stess. Għalek il-ġustizja t-tisseħ, għalek f'pajjiżna t-tisseħ, mux ikun hemm il-ħmieċ, il-korruzzjoni unbidlu liġi. Biex
biex issa nagħmlu għaliġi issa dik. Ara x'korruzzjoni ta' tmexxija ta' pajjiżna. Malta is not that bad, għaw ħafna qar. Maħna u ngħixu, u l-vuċi għalaw il-mola jirida. Amen. Alleluja. Tuħdu bieġi raħma? Mela number 1 aħna tallimna. Apparti li dejjem jitolbu lill-Alla fisem il-Milla Ġesu Kristu, l-Messija. It-tieni siraf x'in irrida tal-Alla. Biex inti meta titlob bil-konfidenza. Għalhekk tgħidlek li aħna għandna din il-fiduċja, għandna din il-konfidenza li kull ma nitolbu skont ir-rida tiegħu. Naf li qed jismani, u la naf li qed jismani f'dak kollu li tolbu skont id-rida tiegħu, naf li diġà tajjeli. Mhux ħajtieli tajjeli diġà. Mela s-salvazzjoni tiegħi irċivija, aqbada. Il-maħfrija tiegħek, aqbada. Il-barka tiegħek, aqbada. Il-fejqan huwa tiegħek imma ma ħassejt xejn. Min qallek li titħoss? Kemm minnkom temnu li intom fi Kristu Ġesu permezz ta' Kristu Ġesu u ħadd ħlif permezz ta' Kristu Ġesu temnu li intom salvati? Kemm minnkom ma ħassejtuhiex? Kemm minnkom kuljum tħossha int li nsalvat? Kuljum tħossuha? Kemm minnkom ħafna drabi ma ħassejtix? Allura għax ma ħassejtix ma dik salvat? Illum rajt video vera ħellu. Ta' waħda u battu fuq il-Facebook. U din mara tidħol ġo klassi u qalet, "Who touched my baby?" Rajtu, "Who touched my baby?" "Who touched my baby?" Rajtu dak il-video? Tidnamilu l-kom issa. Nisma. Nisma għan. Halleluja. Di spontanja, right? Your step with this kid. I think he got a lawyer he possessed or something. Listen, you. When you mess with my baby, you mess with me. Now, once these earrings come off, I am a natural disaster looking for a place to happen. And I'm gonna happen all over you. Now, if I ever hear you messing with my baby, or anybody that knows my baby, or anybody that knows my baby, I'm gonna rain on you like a Georgia thunderstorm. Amen. Don't you mess with my baby. Amen. Ekka la jħossu fuq ekku fuqi. Mela, I'm his baby. Amen. You're his baby. Now don't remain a baby. And he still calls the baby my baby, my child. Amen. U dak il-video qed jirrepreżenta lil-Alla. Għax min qed jagħmel dak il-video dihom tidħol u għamlu bħal speċi kitbu God fuq hekk Alla jħossu meta l-għadu jiġi kontra wliedu. Amen. Inti kif tħossok hu xi ħadd jiġi jattakkalek l-wliedek? Come here, let me bless you. Aħwa, l-imħabba tal-Alla hija ġusta. Amen. Halleluja. Għalhekk nifhem il-ġustizzja tal-Alla il-mulej irid jipproteġġi lil uliedu dak li wieħed. Alla ma jwieħed imkien li jipproteġġi lil midden. Alla jipproteġġi lil uliedu. Amen. Halleluja. U waħda mill-aktar modi kif jipproteġġik li ulilek mhux ħajħallejna immorru fl-infern. Salvana. Halleluja. U għamilna uliedu u għamilna parti mill-familja tiegħu u ħankunu miegħu l-eternità. Grazzi Ġesu, ta' dik toħċib ċiba kbira lill-mulej. Thank you Jesus. Amen. Mela dar raġel li kien bil-lebra marit lil Ġesu qallu jekk
hija r-rida tiegħek. Fejjaqni. U Ġesu qallu hija r-rida tiegħi. U Ġesu x'inhu? Il-bieraħ huwa l-istess, illum huwa l-istess, u għada huwa l-istess. Amen? Mela naf b'konfidenza li l-mulej bla ebda dubju nemmen li Alla iridni nfejjaq. Iridni maħfur. Iridni ngħix ħieles. Iridni ngħix mingħajr biża'. Amen? Malajr, morru fi ktib ta' Lut kapitlu 11. Tieħdu pjaċir? Tinsewix issa, don't mess with my baby. Amen. Hebrews 11:6. Skrittura supposta fuqha blament. Mingħajr il-fidi ma jistax ikun li wieħed joġob il-Alla. Kulħadd jgħid mingħajr il-fidi ma tistax toġob il-Alla. Mela jekk jiena u inti ridu noġbu lill-Alla, f'kollox, f'kull ħaġa irid nopera bil-fidi. L-oppost tal-fidi huwa l-biża' u d-dubju. Mingħajr il-fidi ma jistax ikun li wieħed joġob il-Alla. Għax kull min jersaq lejn Alla jeħtieġ jemmen li Alla hu. U li Alla jagħti l-ħlas xieraq lil dawk li fittxuh. Ma rismaw. Inti l-fatt li inti jersaq lejn Alla fit-talb tiġa temmen li Alla hu. Imma ħafna Kristjani jifqu hemm, jgħidu jew nemmen falla, mhux biżejjed li nemmen falla, anke xi dan jemmen falla. Li inti tgħid jiena nemmen falla mhux biżejjed. Anke jekk tgħid jiena nemmen li Alla jfejjaq mhux biżejjed. Imma hawnhekk qed jgħidlek tittemmen li Alla hu u l-Kristjani kollha jemmnu li Alla hu. Imma tittemmen ukoll li meta tersaq lejh Alla mhux ħajħallik b'xejn. Jiġifieri ħajtik dak li ħadd itolbu. Fejn tidħol 100% ir-rida tiegħu. Is-saffarijiet li mhumiex ċari sewwa fil-ħajja tiegħek fejn inti tittoqgħod jekk hux ħassiefer li ma ġob imkien fil-biba tgħidlek inti tittaħdem jien naf fil-kumpanija taċ-ċikkolata. Dik tiskopriha waħdek, tħalli l-ispirtu jmexxik. Imkien ma ħajlek il-mulej fil-bibja fl-ima karozza tissuq. All right? Naf li fil-bibja tissemma l-akkord, għax jgħidlek they were all together in one accord. Anyway, all right? All right? Allura, dik nemmina, imma fej jidħol daw l-affarijiet, kulħadd jgħidhom salvazzjoni. Maħfra ta' d-nubit, barkit, ħelsin, fejqan, dawk huma tiġa tiegħek. M'għandekx għalfejn tikrobhom, tipprova titwistja id il-mulej biex tipprova tikkonvinċih, għax dak tiġa wedhomlok fuq mertu biss ta' Kristu. Biss. Simple as that. Mertu ta' Ġesu. Amen? Issa, meta jiena nersaq lejn Alla, nemmen li Alla hu, li Alla jismani, li Alla tiġa tagħni dak li jiena tlabtu, mela x'ħajġri? Mela ħanirċievi dak li natlabtu. Meta jiena u inti nersqu għal-fejqan, għal-barkit, għal-ħelsin, jiena nersaq lejn il-mulej bl-attitudni nisimgħuni. Please moħħkom hawn. Qabdu għadi, għax di waħda fejn ħafna jmissjawha. Jiġu għat-talb. Jersqu n-nies għat-talb, irċivejt xi ħaġa ma ħassejt xejn. Mela fux, mela fejn tipoġġu l-fidi. Fuq jekk jarawx differenza immedjat jew le. U dak ifisser li m'intix topera bil-fidi imma topera bil-feeling. Dwayne issibt l-għadda pritka muġuħ. Smith Wigglesworth li qajjem 35 ruħ mill-mewt, mhux f'daqqa, ma fil-Ministeru tiegħu 35 ruħ mill-mewt. Kien imur jipritka l-fejqan bl-ġieħ tal-ġebla. U jissejjaħ l-apostlu tal-fidi. Benny Hinn, joġbok u ma joġbokx. F'ċertu affarijiet joġobni, f'ċertu affarijiet ma joġobnix. Imma erħu la dik. Imma naf li Alla użaħ. Meta jiena mort il-Crusades jew tal-Amerika, għad berikt. Alla użaħ.
Dar raġel li Alla użaħ fil-miraklu l-fejqan li narajtom bajnija, u stess jgħid li għal ħafna snin kien għamel żmien immura li jagħmel il-healing services u hu meġuħ. Għaliex, għax il-bniedem talla xtejt l-iskrittura, ma jimxiex b'dak li jara, imma jimxi bil-fidi. Mela isimgħuni, ir-rebħa tiegħek fejni? Meta tfiq? Meta tħoss? Meta tara l-manifestazzjoni? Ir-rebħa tiegħek u tidħol fis-serħan, tidħol fil-mistrieħ. Il-Bibja tgħidlek daw kollha li jemnu daħlu fil-mistrieħ. Mhux daw kollha li raw xemnu. Lut kapitlu 12 għandek elenku ta' nies li jissejħu ġenerali tal-fidi u hemm minnhom li ma rawx dak li jemnu. Imma Alla ta' xi premjom għax baqgħu iżommu sħiħ fil-fidi u jemnu dak li Alla wieħed. U jiena u inti l-unika mod irridu nitilqu minn ġodnet id-dinja nemmen li Alla wiedni u hekk hu. Mela, il-Bibja tgħidlek l-ewwel Ġwanni kapitlu 5 vers 4-5 tgħidlek din hija r-rebħa tagħna. Ir-rebħa tagħna hija il-fidi. Mhux il-feeling jew il-manifestazzjoni tal-fejqan. Il-fidi. Għalhekk min jaf kemm il-darba ma kellix abtit niġi nippretka u l-Alla ngħidlu diet nagħmilha purament fuq commitment għax m'għandix abtit ġbajt. Mbagħad għalih sorprendini u tużżana minnkom tiġu il-pastor kemm kienet powerful dik. Kienet powerful. Għax jien ma ħassejt xejn. Imma mhux bil-forsi irid inħoss. Infatti aħjar ma nħoss xejn. Ħalli ma nidrax nibbaża fuq il-ħass. U nibbaża biss fuq dak li hemm miktub. Għax dik l-unika mod jiena u inti nistgħu nimxu bil-fidi li toġob lill-Alla. Alla qala jien nemminha full stop. Bl-Ingliż nippreferija. God said it. Dejduha. God said it. I believe it. That settles it. Bingo. Ding, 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 ding. Amen. Hallelujah. Meta ma jkollok xabtit pritka, tipritka xorta. Meta ma jkollok xabtit titla fuq in-nies, titla fuq in-nies xorta. Meta jkollok xabtit titkellem fuq Ġesu u xi ħadd jarani f'nofsa triq u ma rrid nitkellem ma' ħadd u rrid nirħeba. Arfuni, oh no, m'għandix xabtit ħallihom imorru l-infern. Ejja għada, please, m'għandix xabtitek palissa. Intom jaħsbu, xina Pastor Gordon Ġomman xie, dejjem inħossni hekk bil-frifet, xi kultant iħoss il-ġurati wkoll biex kunu taf. Mhux dejjem ma jkolli abtiet noqgħod infejjaq in-nies, xi kultant jkolli abtiet ħallihom morda. Għax jiena għadni f'dan il-ġisem bħalkom. Amen. Imma l-fidi x'tirrek jedi minni. Mur itla fuqha. Ejdlu. La ġibta qudiemek ejdilha. Xandrilha. Għax il-fidi hija rebħa. Mhux il-feeling. Mela meta jiena niġi biex nirċievi u intom dawk li intom tiġu għal fejqan. Anke jekk inti jekk jiena nitlob għalik biex tfiq, tista' tfiq fejn inti issa. Għaliex? Għax il-fejqan tiġa tiegħek. Kull marti qed naqbel malla nirrilisja l-rida tal-la fuq kont tfiq. Issa inti rċievi, ma tiġix tgħid imma ma ħassejt xejn ta' għax xorta qed nħoss għax għadu jagħmlu ġieħ. Il-fidi ma tħares lejn loġieħ. Il-fidi tħares lejn il-weda. Di għandi bżonn nagħmel seminar fuq di biss. Il-fidi tħares biss fuq xallawijat 25 sena
Abraham ħares mhux lej martu li kien ġismu mejjed, mhux lejn innifsek li kien ġismu mejjed, kien ħada ħares għamel 25 sena, ħares lej il-weda, xwedni Alla li jiena missier ta' ħafna awlied. U kulħadd min jaf kemm daħku bih, min jaf kemm żafjattaw bih, fejn hom l-ulied? Inti rajt? Inti qawtek ja inti tmur referovlad. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hey, jaw inti tara l-program ta' dak li gustuż hekk ħallu fuq telefon. Television mhu telefon. Insomma tista' tara fuq telefon kollu. Xida illum anke fuq telefon tista' tarani ma tistax taħrab minni, hallelujah. Dal-waqt nibda nidrilkom fuq xi ħaġa hekk straordinarja ta' Elon Musk u niġi nżurek fil-ħolm tiegħek. Hallelujah. Thank you, Lord. Amen. Mela r-rebħa tiegħi issa ħnaqrakom l-aħħar passaġġ u nispiċċaw nitolbu. Praise and worship, single team come. Hallelujah. Oh, blessed be the name of Jesus. Ħattu bieġi lejla ħwa. Għaw xi ħadd il-lejla ħajfiq. Għaw xi lejla ħajfiq. Għaw xi ħadd il-lejla ħadd irċiev il-maħfra. Għaw xi ħadd minnkom ħadd irċievu s-salvazzjoni l-lejla. Mhux ħajtijkom, tiġa tajilkom. Ħadd irċievuha. Hallelujah. Grazzi Ġesu. Mark kapitlu 5. Thank you, Jesus. Mela. Oh, hallelujah, blessed be your holy name, Jesus. Grazzi mulej tal-kelma qdisa tiegħek li tferraħ il-poplu tiegħek, tibni l-poplu tiegħek u tagħtina r-rebħa permezz tal-fidi. Mark 5. Mela, vers 21. Wara li Ġesu raġa' qasam bid-dajsa għax-xatt liħor waqt li kien ħdejn il-baħar ġarbet madwar kotra kbira ta' nies u ġie wieħed mill-kapit ta' sinagogi jismu Ġajru dan ma li rah inxteħed f'riġlejh u talbu ħafna mhux ħanittaħ fuq qegħdin ma biex norikom kif jopera l-fidi biex inti tirċievi. Ħafna qallu, binti żgħira waslet fl-aħħarejja qiegħed idejk fuqha, ħalli tfiq u tgħix. U Ġesu telaq miegħu b'kotra kbira mixja warajh u l-ħadd iros fuqu. U kien hemm mara li kienet ilha 12 sena isimgħu sewdi. 25 sena. Vers 25. U kien hemm mara ilha 12 sena, skużawni, 12 sena mhux 25 sena. Li ilha tbati 12 sena bit-tnixxija tad-demm. Kienet batit wisq taħt ħafna tobba. Ħanejdukom Malta għawdex, grazzi mulej għat-tobba ma t-tobba mhumiex l-aħħar answer. Mhux l-aħħar risposta. Grazzi mulej, il-ġimgħa l-oħra tlabna fuq xi ħadd li t-tobba kif kont għadni hemmhekk kienet edukanti jgħidulhom it-tobba spiċċa da, neħħulhom il-magni. Illum ħaj. Illum qed ifiq. U dal-waqt iqum fuq saqar. It-tobba huma biss instrument, però Alla jista' jaqbżek ukoll. Grazzi mulejja għal-medicina, meta tiġi użata tajba, grazzi għat-tobba u n-nurses, dawk li kapaċi jagħtu glorja l-Alla u jindunaw li huma ma' xejn bħalna mingħajr Kristu. Imma ftakar. L-aħħar kelma jagħta l-mulej. 26. Kienet batit wisqat ħafna tobba u nefqet kull ma kellha. U mhux biss ma swila xejn, imma tal-li mari tal-lar, tipika. Meta semar Ġesu ġiet qalb il-folla resqet minn warajh. Iżma, ma l-isma' punt wieħed, ħantikom erba' passi malajr f'6 sekondi. Semar b'Ġesu, ma tistax ikollok fidi jekk ma tistax tisma' jekk ma tismax u tmilx widnejk għall-kelma tal-fidi. Meta intom qegħdin hawnhekk qed tisimgħu l-kelma tal-Alla tintelab bil-fidi. Amen? Meta semar b'Ġesu ġiet qalb il-folla resqet minn warajh u messitlu l-mantar. Għax hi qalet jew kellha bdiet tgħid qalba, jekk immissim qar il-mantar tiegħi nkun infejqa. Mela inti tista' tgħid, jekk il-passer ħajtlob fuq, jew dak ħija ħajtlob fuq, jew jekk ħanitlob jiena nkun infejqa. Alleluja. Mela number 1, tisma', number 2, tibda tajt aħna ngħidula tiddikjara dak li inti temmen.
Ġesu jekk jgħidilna f'Mark kapitlu 11 vers 22 sa 23. F'daqqa waħda tnixxiet għad-dem waqfitilha u ġewwa fiha ħasset li kienet fiqet mill-marda tagħha. Ġesu minnu fih intebaħ bil-qawwa li ħarġet minnu u dar lej il-kotra u saqsa. Min mess l-mantar? Id-disċipli tiegħu qalulu: hija tara dawn in-nies kollha jrossu madwarek u tistaqsi min messni. U beda jħares madwaru biex jara jilmaħx lil dik li kienet għamlet dan. Imbagħad il-mara tirtod bil-biża għax għarfet x'kien ġrala, resqet inxteħtet fil-ġlejħ u qarritlu is-sewwa kollha. Binti qalilha, isimgħu ma rrabjax magħha l-mulej. Ma batex lem għax kienet miġħuda, imwarba mill-poplu. Number 1 kellha diġà problema fil-kultura li hija mara. It-tieni waħda kienet mara marida b'nixxiet għad-dem li kienet totalment hija għajb. Alla l-mulej, binti, isimgħu il-moment li alla binti, hawnhekk hawn konferenza sħiħa fuq di biss. Għax il-moment li alla binti, jiġifieri he just gave her sonship. He just gave her identity. She was a nobody, instantly God made her somebody. Alleluja, ma msomma anyway. Il-fidi tiegħek ismawha. Kif taf li kif nafu li kellha l-fidi di? Di semat? Meta semat bdiet tgħid li ħajġri li l-istess, jien ħanfiq. Il-moment li mmissu ħanfiq. Il-moment li ħammissu ħanfiq. Il-moment li ħajsir it-talb il-lejla ħanfiq. Il-moment li nhar is-sib li ġej ħajkun hemm healing service, jiena mhux ħaneġi biex noqgħod iċċassa nispera li jsir xi ħaġa għax ma ħassejt xejn. Il-moment li jsir it-talb ħanfiq. Il-moment li ħajmiddu jdejja fuqi ħanfiq. Amen. Mur bislim għalel l-mulej għax il-fidi tiegħek. Din kisser ħafna mentalità reliġjuża. Mhux il-mulej fejja, vera l-mulej fejja. Imma jfiqu dawk li għandhom il-fidi. Mur bislim u kun infejqa mill-marda tiegħek. Halleluja. Mela trid tisma' il-lejla smajtu. Trid temmen dak li tisma'. Number 3, trid tirċievi għalik innifsek li dak li tisma'. U number 4, inti once li ammint, irċevejt, sewa, u għattejt li jekk ħajsir fik, għax il-fom jitkellem mill-abbondanza tal-qalb. Il-qalb tintalab bil-fidi. Il-moment li inti dejt jien ammint, ma nista aġixxi fuqha. U kif tagħmel dik l-equation kollha f'daqqa smajt. Irċevejt, smajt, ammint għalik innifsek, irċevejt għalik personali, sewa qetta fuqek innifsek. U issa il-fidi tiegħi ħatider il-moment li jiena nagħmel dik il-pasta fidi u naġixxi fuqha. Jekk kun fuq wheelchair, jekk kun malar titsappab, u iġri. Jekk kun ikollok hearing aid, naħħija. Jekk ikollok bastun, armiħ. Di kollha bluha. Il-fidi tider bluha għall-bniedem immija dak li ċaqlaq isma' wien. Amen. Halleluja, imma tintela bil-fidi l-ewwel. Amen. Kulħadd qum bil-wifa. Grazzi Ġesu. Jekk irċivejt xi ħaġa għati grazzja lil mulej. Glorja lil Alla. Halleluja. Ipprepara ruħek, ħadd irċivi dak li Alla għandu għalik fejqan. Ħelsin. Iqaf entertainja lid-demonju. Itfess fista d-demonju, Alla ma jħobbokx, Alla reġettak, Alla ma semakx, Alla ma riċivejek, ftakar f'dak id-dub, mux vera, Alla ma jfakrek, flebda d-dub. Għax inti maħsur bid-dem ta' Kristu. Issek inti zbaljajtu forsi hemm xi ħaġa li inti ma tixtindem minna, tittindem minna, ħalli ma tkun stumbling block għalik, għal dak li Alla għandu għalik. Imma jekk inti ma taf xejn, sewwa, mela għalfejn ħadd kisser moħħok u tħalli x-xitan ikissirlek moħħok. Kulħadd jitlob warajja minn qalbek. Jgħidlu missi qaddejs. Grazzi tal-kelma tiegħek. Irċivejt il-kelma tiegħek. Nemmina l-kelma tiegħek. Il-kelma tiegħek u l-weda tiegħek tot għalija f'kull ċirkastanza. Għalhekk mulej nemmen il-fejqan huwa tiegħi, il-ħelsin huwa tiegħi, il-barkit huwa tiegħi, il-maħfra minn nubiti huwa tiegħi mulej qaddis. Grazzi ta' dan il-weird glorjuż fi Kristu Ġesu. Mulej millum il-qudiem jiena nimxi fil-fejqan. Fil-saxħa, fil-barkiet, fil-paċi, fil-ena mole qaddis. U kull tfess fis tal-għadu nkissru naqilhom minn ġo qalbi.
ومن جوا مخي في اسم يسوع كريستو ين محبوب ين محبوبة ين مولاي مغفور هللويا واللوم ين الدكيارة من فمي ومن قلبي يسوع كريستو انتي المولاي انت السيد والسلفاتور تاعي انت داك اللي تفيعني انت داك اللي تخلصني انت داك اللي تغسلني بالدم بريسيوس تاعك grazie spirito addis invadi قلبي وروحي على الجلوريا تاعك بالسير او شهات الليله للملايين دي باللوم خرجت هونك جيت هونك كان لك ادكشن تاع دروغه انت اللوم هتنهلس وتخرج هيلس من كل ادكشن تاع دروغه انك انت البرسونا دي انت ديك اللي تراني فوق اليوتيوب خلصها وفيسبوك المولاي تمسك كسسس يرتشيفي بالقوه المولاي ابدا رينغراتسيا للمولاي من فم من قلبك كسسس رينغراتسياه هللويا شخات انت في سيتواسيون اللي تقدر امبوسيبل باش تخرج منها هتخرج منها في اسم يسوع كريستو الدستين تاعك هو الفوق ومش الاسفل هللويا جراتسي مولاي ليلك كناتو كل جلوريا وتفهير في اسم يسوع كريستو تنازلت امين وامين هذا زاخوا مالتين واوتشين نارس بلجي عندنا هيلينج سيرفيس الخط في الوضع في العشرة عندنا هيلينج سيرفيس يور تمس يا وامش اياو وكونوا فيا اياو وتشوف المراكل ديالك يا كم سخطه يا كم مامور فوق حياتك ايا نار السبت تكون مخلوص بالقوه تاع يسوع كريستو على قوه المسير جيبوا شهادات معكم تمسياو جاك اللي عنده المولاي ابونتامنت مع يسوع ديفين نراكم الباتشي معكم هللويا هللويا امين هللويا حطوا بيجيرا زي زهوه